Bejn l-erba' u l-ħamis, pajjiżna nstabu 79 każ ġdid ta' COVID-19 fil-waqt li fi 144 persuna, dan fil-waqt li l-każijiet attivi bħalissa jammontaw għal 2545. Dawn l-aħħar ċifri joħorġu mill-aktar aġġornament riċenti li kienu pubblikat mill-Ministeru tas-Saħħa. Fatt ieħor pożittiv hu li fl-aħħar sigħat ma kellna l-ebda mewta biss'sa issa l-fatalitajiet kaġuni tal-COVID f'Malta baqgħu 273. Il-każijiet totali minn Marzu l-hawn ittilgħu għal 18,385 fil-waqt li n-numru ta' dawk li fihom il-virus huwa dak ta' 15,567. Fejn jidħol it-tilqim s'issa u ftit aktar minn 5,400 dawk li nataw iż-żewġ dożi. Dwar it-tilqim il-Gvern issa laqa' l-proposta tal-Partit Nazzjonista biex il-vaċċin jibda jingħata fil-komunità. Dan bil-għal li ntlaqgħu aktar nies, il-proċess ikun aktar effiċjenti u tinqas kumdità partikolarment għall-anzjani. Il-Gvern ħabbar li se juża s-servizzi tat-tobba tal-familja u b'hekk jassigura wkoll aktar suċċess u effiċjenza. Pass li se jittieħed wara l-proposta li tresqet mill-COVID Action Team tal-Partit Nazzjonista. Dan it-tim tal-Partit Nazzjonista teressaq proposti konkreti għal maniġjar aħjar tal-pandemija u din mhux l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonista kien proattiv f'dawn l-aħħar xhur inkluż meta ħareġ bil-kunċett li jitqasmu il-vouchers.